L-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini saħqet li l-vaċċini kollha approvati minnha jilqgħu għall-varjant Indjan tal-virus COVID-19. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis wara nofsinhar, il-President tat-Task Force dwar il-vaċċin fi ħdan l-EMA Marco Cavalleri għal il-varjant Indjan Delta jitrasmetti l-virus b'mod iktar maġġel, iżda mill-informazzjoni u testijiet li saru, il-vaċċini approvati kollha jipproteġu lil bniedem minn dan il-varjant ukoll. Right now, it seems that for the 4 vaccines that are approved in the European Union, they seem all to be protecting against all the strains that are circulated in Europe, including the Delta variant. Dr. Cavalleri qal ukoll matul dan is-sajf l-EMA se tkun qed tistudja u tanalizza r-riżultati tal-effetti tal-vaċċin u kemm dan jibqa' jipproteġi lin-nies imlaqma mill-virus tal-COVID-19. Għall-imbagħad tkun diskussa l-possibilità ta' doża addizzjonali tal-vaċċin, iżda l-EMA qed iżżomm kuntatt mal-kumpaniji li pproduċu l-vaċċin dwar il-ħsieb ta' dożi addizzjonali. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet irreferaw wkoll għal dak li qed isir f'ċertu pajjiżi fejn persuni ngħataw l-ewwel doża tal-vaċċin ta' ditta partikolari imbagħad ingħataw it-tieni doża tal-vaċċin ta' ditta oħra. Saħaq li r-riżultati juru li dan ma jidhirx li jagħmel ħsara, iżda l-EMA mhix f'pożizzjoni li tirrakkomanda li dan isir.